li l-klawżola tal-waiver fil-ftehim ma' Skanska aħjar ma kienitx hemm jammettih Paul Camilleri nnifsu li fl-2009 kienet jinnegozja l-ftehim fil-waqt li jżomm lill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi marraf bli kien għaddej. Fix-xhieda quddiem il-bord tal-inkjesta Camilleri ddikjara. Naqbel li din il-klawżola kieku ma kienitx hemm kienet tkun aħjar. Il-perit Paul Camilleri li bħala President tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi iffirma l-Project Closure Agreement u għaldaqstant dwar il-waiver ma' Skanska żied jgħid. Kien hemm naivity min-naħa tagħna. Camilleri kompla jgħid hekk. Din il-klawżola firmajta jien, m'hemmx taħrab minnha. Jien rajta, iffirmajta u ressaqni għall-bord. Aċċetta l-bord u konna nżommu informat lill-Ministru. To be fair, mhux id-dettalji lill-Ministru Dalli. Però żied jgħid. Kieku ried il-Gvern kien jagħti direzzjoni le, ibqgħu insistu sal-aħħar punt, dan l-agreement ma kienx isir. Camilleri żied jgħid li ħadd ma ġibidlu l-attenzjoni dwar il-konsegwenzi ta' din il-klawżola lanqas l-avukati tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi stess. Barra minn hekk, il-kap eżekuttiv tal-FMS Brian St. John kien mitlub jagħti preżentazzjoni sħiħa lil-bord u ma kienx hemm tħassib. F'dikjarazzjoni li l-inkjesta osservat bħala sorprendenti, Camilleri qal li n-negozjati ma' Skanska Joint Venture saru b'mala fede min-naħa tagħhom u li seta' kien hemm frodi jew intenzjonijiet ħżiena. Camilleri li laħaq President tal-FMS fl-2007 sostna li qabel ġie firmat il-ftehim, it-tim kollu tqabbad biex jara x'difetti seta' kien hemm, però mingħajr ma saru testijiet ġodda. Jidher li l-iffirmar ta' dan il-ftehim seta' sar mingħajr ma ġew osservati sew id-dettalji. L-idea nista' naċċertak ma kienitx li nagħmlu a complete waiver like that, nista' naċċertak. Kif qed taqra ħieli nammetti li l-idea kienet li l-pendenzi tal-pożizzjoni tagħhom fil-bidu issa nagħlqu kollox f'dan figura li lanqas hemm kalkolu eżatt ta' kif ilħaqna lih, għax aħna bejn ngħidu hekk u hekk.